Skont rapporti ppubblikat mill-Kummissjoni Ewropea fil-jiem li għaddew, Malta hija fost dawk il-pajjiżi li l-inqas ħadu mill-fondi disponibbli għalihom mill-Unjoni Ewropea. Dan ir-rapport iħares lejn il-fondi disponibbli għal programm li jkopri l-perjodu bejn l-2007 sal-2013. Sal-aħħar ta' sena li għaddiet Malta kienet għadha ħadet 30% biss ta' dawn il-fondi, meta mqabbla mal-medja tal-Unjoni Ewropea. Dan ifisser li sal-aħħar ta' din is-sena ikun għad baqa' 70% tal-fondi li jridu jiddaħlu. F'kummenti li tal-One News Ian Borch, is-Segretarju Parlamentari għall-Presidenza tal-Unjoni Ewropea u Affarijiet Ewropej, meta rrefera r-rapport tal-Kummissjoni Ewropea qal li hemm ir-riskju li Malta titlef il-fondi disponibbli għaliha. Dan jirriżulta minħabba li Malta waqgħet lura f'ħafna mix-xogħlijiet ta' bosta proġetti fejn xi wħud minnhom waqgħu lura bi kważi sena. Fir-responsabilità tiegħi f'dan il-gvern ġdid, għal-bidu analizzajna s-sitwazzjoni aħna u hemmhekk sibna li hemm 53 proġett li jiswew madwar 590 miljun euro li jinsabu b'xi forma ta' dewmien u allura hemm numru sostanzjali ta' fondi li jinsabu f'riskju minħabba dan id-dewmien li sibna. Iżda wkoll ġie ppubblikat rapport mill-Kummissjoni Ewropea fejn din qiegħda tgħid li Malta għandha rata li hija kajmana u hemm riskju reali li fil-fatt jintilfu fondi Ewropej. U allura aħna qegħdin naħdmu f'dan is-sens issa sabiex naraw li dawk il-proġetti jimmobilizzaw ruhom b'ritmu li jpatti għal dak id-dewmien eċċessiv f'ċertu każi li kien hemm. Meta mistoqsi dwar liema proġetti waqgħu lura, Ian Borch irrisponda. 53 proġett, ovvjament proġetti il qegħdin jaqgħu lura iktar minn oħrajn, kienu qed jaqgħu lura iktar minn oħrajn. B'mod partikolari għandek il-mina tal-arar li qiegħda għaddejja issa b'ritmu tajjeb. Għandek ukoll kellek triq ġembru 13. Kif ukoll kien hemm ukoll skemi li proċessar ta' skemi mill-ITC. Sabiex ma nsemmux diversi proġetti oħrajn, anke f'dak li jistaqsam il-proġetti tal-Waserv. Hemmhekk l-istess, kellek sentejn sħaħ mill-Waserv sabiex jitteġidu x'forma ta' impjant iridu jibnu u allura id-dewmien huwa wieħed pjuttost kbir. Ian Borch jgħid li hemm bosta proġetti li għandhom fondi allokati u qegħdin jimxu l-qudiem, iżda hemm numru ta' miljuni ta' fondi li għadhom mhumiex allokati. Għandek madwar 7 miljuni mill-Fond Soċjali Ewropew fejn hemmhekk għandna għall-inklusività soċjali 7 miljuni u allura qed nitkellem mal-Ministri konċernati sakemm sabiex minnu fih jipproponu proġetti illi jkunu jistgħu jikkwalifikaw għal dawn il-fondi. Hemm ukoll madwar 5 miljuni illi ma ġewx allokati għall-intrapriżi żgħar u l-ħwienet, in-negozji żgħar. U hemmhekk l-istess qed nitkellem mal-Ministru konċernat sabiex naraw kif kemm jista' jkun malajr intelqu xi skema jew proġett ieħor sabiex dawn ikunu jistgħu jibbenefikaw minn dawn il-fondi li huma allokati għalina u jeħtieġ li nagħmlu użu tajjeb minnhom kemm jista' jkun malajr.